Skont statistika Ewropea li tiffoka fuq id-dħul u l-kundizzjonijiet tal-ħajja li l-Maltin jgħixu fihom, iktar minn 82,000 persuna f'pajjiżna jinsabu f'riskju ta' faqar. Dan filwaqt li dħul medju għal kull dar jammonta għal 28,500 euro. L-isħarriġ juri li n-numru ta' persuni li jgħixu fid-djar bidħul taħt il-linja ta' riskju ta' faqar fl-2019 kien jammonta għal 82,750. Dan jissarraf f'rata ta' riskju ta' faqar ta' 17.1%, 0.3 punti perċentwali ogħla minn dak irreġistrat is-sena ta' qabel. Għal-fini tal-istatistika min hu f'riskju ta' faqar u dak li jgħix f'dar bidħul ta' anqas minn 9,200 euro. L-istess ċifri juru li fl-2019 3.6% tal-Maltin kienu neqsin minn servizzi bażiċi, żieda ta' 0.6 fuq is-sena ta' qabel. Dan filwaqt li diversi familji ma kellhomx flus biex iqattaw btala qasira mqar darba fis-sena jew xi spiża mhux mistennija. Dan l-istħarriġ tal-Unjoni Ewropea f'Malta kien immexxi mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fost persuni li joqogħdu fid-djar privati f'Malta u f'Għawdex. Iċ-ċifri jiffukaw fuq is-sena li għaddiet u allura ma jinkludux id-daqqa tal-pandemija fuq il-familji.